Permezz ta' €2 miljun Jobs Plus se tkun qiegħda tħarreġ u tgħallem lil ħaddiema f'Malta dwar xogħlijiet fi swieq ġodda. Dan intqal waqt konferenza tal-ħabarijiet fejn ġie mniedi l-proġett Intercept li ma' proġett huwa mmirat li joħloq opportunitajiet għaż-żgħażagħ qiegħda. Malta hija fost is-sitt pajjiżi Ewropej li se jieħdu sehem fih, fosthom il-Lussemburgu u l-Italja. Il-proġett Intercept għandu 5 prijoritajiet, fost l-oħrajn l-innovazzjoni, l-inklużjoni soċjali u enfasi kbira fuq l-ambjent biex ix-xogħlijiet ikunu wkoll aktar sostenibbli. Ember Darmanin li se tkun qed tmexxi dan il-proġett f'isem Jobs Plus spjegat kif apparti li jagħti l-opportunitajiet dan il-proġett għandu aktar miri. Huwa l-ewwel darba li pajjiżna tramita Jobs Plus ħajkun qiegħed imexxi proġett partners minn 5 pajjiżi taħt dawn il-fondi. Apparti minn hekk ħajjejna niksbu għarfien fuq x'inhuma green skills, ġifieri ħajkun hemm parti studju, riċerka fuq dan il-qasam xi jfissru dawn il-kompetenzi u dawn l-skills fl-isfond tal-labor markets tagħna. Darmanin spjegat kif permezz ta' fondi, il-pajjiżi msieħba se jiġbru l-ħiliet tal-ħaddiema li jiżviluppaw ma' żmien li fl-aħħar mill-aħħar se tirriżulta f'forza tax-xogħol aktar b'saħħitha u mħejja aħjar. Hija sostniet li għaż-żgħażagħ qiegħda Intercept se jfisser futur fuq sma ġodda. Nkunu qed nofru għarfien ta' x'inhuma dawn l-emerging markets, x'inhuma dawn il-ħiliet u ovvjament ħankunu qegħdin kif qed ukoll nofru taħriġ speċifiku f'dawn l-iskills il-ġodda.